Il-parabola tal-liben il-ħali sekwit naħsbu illi hija dwar liben iż-żgħir illi mar lura d-dar, intlaqa b'imħabba, inħafer u saħansitra għamlulu parti kbir. Iżda f'din il-parabola Ġesu donnu wkoll qiegħed iħaddem speċi ta' test għas-semmija tiegħu u forsi għalik u għalija wkoll. Is-semmija kienu il-Fariżej u l-għalliema tal-liġi illi b'mod mgħaddab kienu qed igemgmu dwar Ġesu. Nies midimba jilqa' għandu u jiekol magħhom. Liben iż-żgħir fl-istorja dak li baqa' d-dar jagħmel id-dover tiegħu ħa għalih u rrabja minħabba il-parti kbir u lussus li missieru kien tella biex jiċċelebra l-miġġa lura ta' ħuh. Ħuh iż-żgħir ħali u abbużiv. Liben il-kbir inkorla u tgħaddab alla volja kien jaf illi kull ma kellu missieru kien tiegħu ukoll. Fl-aħħar mar il-parti Ġesu ma jgħidilniex min jaf forsi apposta bħala test ma qalilniex sabiex kull wieħed u waħda mis-semmija tiegħu jiddeċiedu f'qalbhom x'kienu jagħmlu kieku kienu huma liben il-kbir. Inti kont tmur il-parti u tiċċelebra u tieħu gost? Jien kont immur kieku? Forsi kont nieħu għalija u nirrabja sew. U f'dak il-każ għadni skjaf tal-jien tas-soltu u tat-tendenzi tas-soltu li hemm ġo fih. Rabja, ejra, viżjoni dejqa tad-dinja u dejjem moħħni fl-interessi tiegħi. F'dak il-każ it-test fallejtu, ma għaddejtx mit-test. Għax din l-istorja żgħira ta' Ġesu uritni illi l-vjaġġ tal-bidla spiritwali tiegħi għadu imblokkat. Il-vjaġġ tal-bidla huwa dak illi Ġesu dejjem jipprova jipperswadina biex nagħmluh, li ninduna bil-jien tas-soltu u mbagħad inċedih bit-tendenzi u l-ħsieb u l-emozzjonijiet tiegħu. Illi nafda falla, li nippermetti lil-Alla li jgħix ġewwa fija, li ma nkunx persuna li niġġudika, tiġġudikax u ma tkunx iġġudikat għal Ġesu. Illi ma niġġerrix l-hawn u l-in briga biex noqgħod nara kemm imiss lili u kemm imiss lil ħaddieħor. Illi niċċelebra l-abbondanza glorjuża tar-renju tal-Alla. Din l-abbondanza kienet il-lezzjoni ta' parabola oħra ta' Ġesu dik dwar is-sit tal-Eliqi illi kien ta' l-istess ammont tajjeb ta' flus lil ħaddiema li ġew anke l dawk li ħadmu żmien qasir ħafna. Jekk jiena nkun għaddejt minn dan it-test żgħir li qed jagħmlilna Ġesu, allura nkun diġà naf illi din l-abbondanza hija tiegħi f'dak il-livell fil-fond fejn Alla diġà miegħi u qed iħares minn ġo għajnejja. Jekk it-test ma ngħaddix minnu infalli, allura jienu l-bniedem li jeħtieġ li nintefa' f'riġlejn il-missier ħanin